Dan huwa Daniel Camilleri, Malti li qed jagħmel suċċess internazzjonali fir-robotika. Fil-bidu ta' din is-sena, Camilleri li huwa parti minn kumpanija Ingliża bl-isem ta' Cyberselves fetħet hawn Malta. Daniel Camilleri għalmana kif bħala kumpanija qed jippjanaw li jiftħu skola ġewwa pajjiżna. Biex nagħlmu lin-nies kif jikkontrollaw dar robots, kif jipprogrammawhom. Għax waħda mill-ikbar problemi llum hija looking into the future, mhux ħajkun hemm biżjed ħaddiema biex jaħdmu f'dan is-settur. Allura nixtiequ li nikkreaw dak l-opportunitajiet u biex nikkreawhom irid ikollna dan il-laboratorju Malta stess. Camilleri spjega magħna x'jagħmlu dawn ir-robots fil-kuntest ta' Malta. Dan ir-robot jista' jkun fuq il-barrakka ta' fuq u billi tilbes il-virtual reality headset kun tista' tmur il-barrakka ta' fuq u tesperjenzaħ u titkellem man-nies hemmhekk. U anke ġifieri taħt l-ilma għandna ħafna reks madwar Malta li huma vera interessanti u ma mhux kulħadd jista' jiġi. Allura jekk għandek robot tista' tikkontrollah over the internet, dak huwa xi ħaġa li nixtiequ nuru l-possibilità tiegħu. Is-suċċess ta' Camilleri wasal riċentament kif flimkien ma' 6 membri oħra tal-kumpanija għadda għal finali ta' kompetizzjoni internazzjonali prestiġjuża. F'Lulju Camilleri u sħabu ġew is-7 post mill-15 tim li għadda minn total ta' 38 tim li ħadu sem fis-semifinali. Pala fis-semifinals, it-tasks tista' tgħid huma relattivament sempliċi għal persuna, imma għal robot aktar diffiċli. So l-ewwel waħda kienet eżempju għandek puzzle minn daw ta' tfal bil-cutouts tal-annimali. Għal-finali li se tkun qed issir bħal dan żmien sena, Camilleri u sħabu bdew il-preparazzjonijiet. L-iktar waħda hija is-sens ta' distanza. Allura li inti palma tala għajn waħda u tkun tista' tara minn għajn waħda palissa dik qiegħda s-sistema tagħna. Ikollok żewġ għajnejn tkun tista' taqbad l-affarijiet ħafna ħjar.